Aħna l-Maltin imdorrijin li fil-moment tal-funeral tal-eżis tagħna, is-saċerdot jakkumpanja il-funeral mill-kamra mortwarja fl-isptarijiet tagħna sal-Knisja u mbagħad wara l-quddiesa tal-funeral jakkumpanja wkoll mill-Knisja saċ-ċimiterju. Minħabba eżiġenzi ta' kleru li hemm bżonn anke jibqa' fil-Knisja għas-servizz liturġiku u biex jipprepara għall-quddiesa tal-funeral, aħna l-isfijiet iddeċidejna li nagħmlu l-għażla mhux faċli jibsa li is-saċerdot ma jibqax jakkumpanja mill-kamra mortwarja sal-Knisja ma jilqa' lil ħutna u l-eżis tagħna mejtin fil-Knisja, fil-bib tal-Knisja fejn issir talba ta' laqa tal-katavru u l-barka, imbagħad wara il-funeral u l-quddiesa tal-funeral tkompli imma bl-akkumpanjament saċ-ċimiterju. Aħna qed nagħmlu għażla wkoll li s-saċerdoti u r-reliġjużi tagħna jibqgħu jakkumpanjaw lil ħutna mejtin wara l-quddiesa tal-funeral sal-qabar. Nitolbu ħafna biex l-esperjenza tal-funerali tibqa' esperjenza ta' fidi u napprezzaw ukoll il-kooperazzjoni u il-komprensjoni ta' kulħadd.